Ħanaqraw minn Matteo kapitlu 14 l-istorja meta Ġesu multiplika l-ħobs u tema il-folla tan-nies. Issa malli Ġesu sema b'dan, ġifieri sema bl-aħbar illi Ġwan il-Battista miet martri. Irtira l-hemm f'dajsa lejn post solitarju privatament u xin il-folol semaw b'dan segwewh bil-mixi mill-bliet. U appena sbarka u ra folla kbira tħassarhom u kkura il-morda tagħhom. U kif sar fl-għaxija resqu lejh id-dixxipli. U qalu il-post huwa remot u issa diġà sar il-ħin. Ibatlem il-folol sabiex imorru fl-irħula u jixtru l-ikel għalihom infushom. Ma Ġesu qalilhom m'għandhomx bżonn jitilqu, għatuhom intom x'jieklu. Imma huma qalulu hawnhekk m'għandniex ħlief 5 ħobżiet u 2 ħutiet. U qal ġibuhom li hawn. U wara li jordna l-folol biex jirreklinaw fuq il-ħaxix, ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet, ħares il fuq les-sema bierek u qasam il-ħobżiet u tom lid-dixxipli u d-dixxipli newluhom lill-folol. U kielu l-koll u kienu sodisfatti u ġabru 12 ġewlaq mimli bil-fdal tal-loqom. U dawk li kienu daqs 5,000 raġel, appart in-nisa u tfal. Amen. X'ritratt sabiħ għandna ta' Ġesu fil-Vanġelu ġvera. Li ltaqgħu miegħu u naraw il-bniedem perfett, il-bniedem disponibbli għalina midinbin miżerabbli, oġbu jammar fostna u aħna rajna l-glorja tiegħu Ġesu illi huwa bniedem fil-vera sens tal-kelma. Li kien kapaċi jirrabja meta jara l-inġustizzja u l-ħażen, li kien anke joħroġ sorpriż, kien jitnikket, kien jifraħ. Diversi emozzjonijiet illi l-evanġelisti isemmulna dwar Ġesu. L-iżjed waħda illi tissemma kif kollok tagħmel riċerka hija li Ġesu huwa kumpassjonali, huwa simpatetiku, jader lil ħaddieħor. Il-modrija ta' Ġesu tispikka. Meta ngħidu modrija, ġifieri Ġesu kien jali, kien jiddispjaċih meta jara il-bniedem makus, il-bniedem debboli, il-bniedem fil-bżonn, kien isofri għalihom u jsofri magħhom. Jara ċ-ċirkostanzi qiebsa ta' ħaddieħor u jitqanqal biex jieħu azzjoni. Meta ngħidu tissimpatizza ma' ħaddieħor, mhux li tgħidu miskin u daqshekk u tappart rasek, imma li tagħmel xi ħaġa biex taġevolah, biex ittejbu, biex tgħinu. Appuntu hawnhekk meta żbarka mid-dgħajsa u ra folla kbira tħassarhom, tħassarhom. U kura l-morda tagħhom. Is-simpatija tiegħu għanqlitu biex jagħmilhom il-ġid fejja l-morda tagħhom. Din hija karatteristika ta' Alla nnifsu. Ġesu infatti ġie fostna il-xbija perfetta tal-Alla l-Missier. Meta aħna naraw lilu, qegħdin naraw u nifhmu kif inhu Alla. Alla huwa Alla ta' simpatija li ma bħala. Ma telaqniex, ma abbandunaniex, imma jimpurtah minna, jadirna fil-għada tagħna hija x'inhi. Anke Mosè fil-Deuteronomju lin-nies kien jaf li dawn nies kienu iwarbu lil Alla u qalilhom il-mulej Alla tagħkom qatt jirrestawrakom il-kaptività. Mosè qalilhom Alla qatt ikeċċikom mill-art minħabba d-diżubbidjenza tagħkom, però qatt jirrestawrakom u jkollu modrija minnkom. U jerġa' jiġborkom minn fost il-popli fejn is-sit Alla tagħkom ikun xeklitkom. Kemm il-darba naqraw il-modrija tal-Alla iċċelebrata fl-Iskrittura. Fil-Kotba ta' Slaten is-sit kien grazzjuż magħhom. U era modrija magħhom u dar lura lehom minħabba l-patt tiegħu ma' Abraham, Isaac u Ġakob. U ma xtaqx jeqridhom jew jarmihom minn quddiem il-preżenza tiegħu sissa. Hija modrija kontinwata,
modrija li tiġġedded kull filgħodu, skont il-fedeltà tiegħu. Is-Salmi, imma Alla billi huwa kumpassjonali jader ġifieri ħafer l-inikwità jew id-dnub tagħhom. Alla jaħfrinna imqanqal mill-modrija tiegħu lejna u ma eridhomx u sikwit irrestrinġa ir-rabja tagħhom. Salmi jgħidilna li Alla għamel l-ġubiet tiegħu biex ikunu miftakra. Is-sit huwa mimli grazzja u modrija. Kemm qegħdin nagħtu każ l-esibizzjoni, il-wirja kontinwa tal-Alla lejna illi jgħadirna. Kemm qalbna hija imqanqla bi gratitudni illi Alla ma warrabniex imma iva huwa simpatetiku magħna. U Ġesu billi huwa xbija perfetta ta' Jahwe jesprimi din l-istess simpatija divina, din l-istess miżerikordja, din l-istess ħniena li Alla juri magħna. Il-Vanġeli għandna kemm il-darba pereżempju aktar kmieni f'Mattew rajna li Ġesu mar idur il-bliet u l-irħula kollha, jgħallem fis-sinagogi tagħha, jipproklama l-Evanġelu tas-Saltnu jikkura kull tip ta' mart u kull debolizza. U kif ra l-folol tħassarhom għax kienu vessati u mitluqin. Nies bħalna illi kienu qishom ma jafux fejn sejrin, tilfu s-sens ta' direzzjoni, naċ mitlufa. U bħal naċ li m'għandhomx raj. Ġesu dar fuq id-dixxipli dakinhar u qalilhom itolbu biex Alla jibgħat ħaddiema fil-ħsat tiegħu x'il-ħsat huwa kbir imma l-ħaddiema huma ftit. Ġesu xtaq li jkun hemm nies li iva jkun jimpurtom minn nies fil-miżerja tagħhom. Fl-istess Vanġelu ta' Mattew aktar quddiem ħanaqraw li Ġesu sejjaħ lejh id-dixxipli u qal nitħassar il-folla għal darb'oħra. Ġesu mhuwiex passiv, mhuwiex tal-irħam, imma jaf jirreaġixxi għal qagħda tagħna. Nitħassar il-folla x'issa ilhom 3 ijiem li baqgħu miegħi u m'għandhomx jieklu ma rridx nibagħthom lem bil-ġuħ li ma jinfnewx fit-triq. Ġesu anke ħaseb x'jista' jiġrilhom dawn in-nies. Jekk jiena b'mod insensittiv nibagħthom lura djarhom jista' jħosshom ħażin. Tant huma bil-ġuħ. Anke fuq skala individwali meta wieħed imġiddem. Ma nafux x'inhu ġdiem aħna. Kienet marda mistkerħa li kienet tiżolak mill-bqija tan-nies. Dan l-imġiddem is-sogra jaffiċina l-Ġesu. U Ġesu tħassru. Mhux qallu ħalab minnu, dbijat minnu. Ġesu tħassru, ma taridu, messu u qallu iva rrid infejjek, kun ippurifikat. Ġesu jara il-massa tan-nies, jara lilna individwalment u jitħassarna. Is-Salvatur tagħna ukoll jistenna li din l-attitudni ta' modrija, ta' simpatija l ħaddieħor tkun fina wkoll, tkun duplikata fina. Aħna id-dixxipli jew is-segwaċi tiegħu. Din il-xewqa ta' Ġesu illi aħna bħalu nkunu simpatetiċi, nuru kumpassjoni l ħaddieħor jgħallima b'diversi modi. Darba qal parabola fejn wieħed inħafirlu dejn kbir imbagħad ma ħafirx il-ħaddieħor. Sejjaħlu sidu qallu ja il-sir ħażin, ħfirtlek dak id-dejn kollu ġala darba appellajtli inti tlabtni bil-ħniena ma messekx ukoll ħennejt għal il-sir sieħbek bħalma jien ħennejt għalik. Ekku, aħna rċivejna miżerikordja minn Alla, modrija minn Alla. Dik l-istess modrija issa, aħna rridu nsiru strumenti, rridu nitalmu biex nsiru strumentali biex ngħadduha lil ħaddieħor. Dak huwa l-iskop għala qegħdin hawnhekk f'din id-dinja biex nesprimu s-simpatija li aħna rċivejna minn Alla ma' ħaddieħor. Simpatija ma' kulħadd, mhux ma' dawk li jaqblu magħna jew dak li għandhom l-istess fehmiet bħalna. Ġesu meta rrid juri x'inhija imħabba lil proxmu,
jgħidilna s-storja ta' wieħed Samaritan li taqma wieħed ludi li kien imbiċċer u nofsu mejjed fit-triq attakkat mill-briganti. Da Samaritan li kien fuq vjaġġi fuqu u kif raħ tħassru. Diraw, tħassru. Seta għaddej bħal mamlu żewġ tirġiel qablu. Ma dak tħassru. U rasaq lejh u nfaxxalu l-feriti tiegħu. Kull darba is-simpatija tqanqalna biex nidu azzjoni. Dewwieħ allura. Sawablu fuqhom żejt u nbit u rikbu fuq il-bestja tiegħu stess, ġabu f'osterija, ħaħsibu, ħallaslu il-kura tiegħu. Kemm kapaċi testendi is-simpatija tagħna anke ma' nies illi forsi ma jaħmluniex jew ma jaqblux magħna. Għaliex dik hija l-imħabba divina li Alla irid jgħaddi minn fina għal ħaddieħor. U appuntu Ġesu meta ra il-folol u id-disċipli bdew jisom joqomsu daqsxejn. X'ħan għamlu issa? Sar fl-għaxija, ħajidlam dal-waqt u id-disċipli kellhom soluzzjoni loġika, soluzzjoni raġonevoli ħafna. L-għonet, żewġ skuż, il-post huwa remot, kważi desert hawnhekk. Waħda. Imbagħad qalu sar ħafna ħin. Ibgħat lem il-folol sabiex imorru fl-irħula u jixtru li kellhom infushom. Appuntu, hemm soluzzjoni irħisa, soluzzjoni tajba, soluzzjoni li hija disponibbli għal kulħadd, kulħadd ifittex irressa inna l nxawwad, kulħadd jaħseb għalih. U Ġesu qalilhom aħsbu intom għalihom. U di forsi tissorprendina fejn dawn setaw kulħadd ħareġ xi ħaġa mill-but dik il-munita u xtara bezzun biex jiekol. Ġesu jissorprendina lina d-disċipli tiegħu. Jgħidilna għatuhom intom x'jieklu. Aħna minn natura għandna ħabta illi nirraġunaw kulħadd jaħseb għalih. Tifhem, hija xi ħaġa raġunata. Hawnhekk Ġesu jgħidilna illi le, mhux tfarfar. Mhux tażel is-soluzzjoni irħisa, teħles mill-folla bil-pulit. Ġesu bħal dejjem jażel l-imħabba, jażel li jagħti, jażel il-qadi li taqdi. Kif nixbħuh l-aktar il-Ġesu? Meta naqdu, meta nkunu servi il-sira ta' ħaddieħor. Mis-sogra ngħid, il-sira ta' ħaddieħor. Hekk nixbħuh l-aktar lil-Ġesu. Id-disċipli aħna l-koll nistgħu ngħidu li għatfadlilna ħafna x'nitgħalmu minnu inkwantu servizz fil-prattika. Mhux servizz fit-torri tal-lavorju, ma servizz li jiswielna. Servizz li joħroġna minna nfusna, jagħmilna vulnerabbli għal ħaddieħor. Għal ġid ta' ħaddieħor. Illi tqum għall-okkażjoni. Flok ma tfarfar, illi tisma' bibżonn terremot li ġar fit-Turkija, fis-Sirja. Titħassar dak in-nies, tara l-rapportaġġ fuq il-medja. U allura iva tagħti is-sem tiegħek u tagħti mill-abbondanza li Alla tak biex tissollieva il-bżonn ta' ħaddieħor. Ġesu hawnhekk ittestjalhom il-fidi tagħhom lid-disċipli. Għalkemm raw bosta mirakli sa dakinhar id-disċipli kienu għadhom tqal biex jifhmu il-suffiċenza u l-imħabba kbira li Ġesu kellu u għandu l-bnedmin. Għallulu kull manna għandna 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Ġesu irċevihom, irringrazzja l-Alla għalihom u beda inawwilhom lid-disċipli. Kif ġara l-miraklu, kif ġara tkattir tal-ħobż ma nafux. Imma bdew jimmultiplikaw, forsi fil-ġwiela differenti bdew jimmultiplikaw. Sakemm il-nies kienu sodisfatti u kellhom iż-żejjed. Miraklu stupend illi Ġesu tennieh aktar tard
ma' folla oħra, miraklu illi huwa deskritt mill-Evanġelisti kollha. Mattew, Mark, Luqa u Ġwanni kollha kemm huma jirrakkontaw dal-miraklu. Il għaliex fih sinifikat kbir. Irridu nippruvaw naraw mela. X'ifisser dal-miraklu? Miraklu huwa sinjal fih tagħlima, hemm lezzjoni, Alla qed jipprova jgħaddilna l-verità tiegħu b'dan l-avveniment stupend. Kif rajna diġà il-primarjament iservi bħala turija dinja esibizzjoni tal-kumpassjoni ta' Ġesu lejn nies batuti u fil-bżonn. Il-mulej kif Alla kellem lil Mosè dari għallu il-mulej Alla ħanin u grazzjuż idum biex jinkorla u abbondanti fit-tjieba u l-verità. Meta naraw il-Ġesu fl-azzjoni kif tratta man-nies, kif irrelata magħhom, kif għenhom, hemmhekk qegħdin naraw il-Alla. Alla grazzjuż, Alla simpatetiku, kif jgħid Mikea wkoll, Jaħwe illi jitaxxa bil-ħniena. Alla jitaxxa bil-ħniena. U nnifsu ħanin u meta jara lilna illi qegħdin nħarġu lil nfusna fl-iskola tal-ħniena li ħaddieħor. Il-ħniena li hija wisq aħjar mis-sakrifiċċju, wisq aħjar minn kwalunkwe ħaġa oħra. Alla jrid il-ħniena. Għaliex il-ħniena hija fin-natura tiegħu. U Ġesu huwa propjament il-Salvatur ħanin magħna, ħanin f'kull sens, ħanin għal bżonnijiet ta' ġisimna, illi Ġesu jgħid illi ħarsu let-tjur tas-sema, le? Għallejt magħhom, ma jinkwetawx, kemm aktar jitmalilkom. Jan nies ta' fidi ċkejkna. Alla, Ġesu iridna nifmu illi Alla jader lilna, li għandna ġisem u għandna ruħ. Aħna nies illi għandna l-bżonnijiet tagħna. Il-bżonnijiet illi id-dnubiet tagħna jaħafrunna, għalhekk Ġesu jgħidilna nitolbu biex aħfrinna d-djun tagħna bħalma aħna ħfirna lil minnu mid-djun magħna. U l-bżonn ukoll għall-ġisem, għas-saħħa tal-ġisem. Għatina llum il-ħobża tagħna ta' kuljum. Għandna bżonnijiet diversi u Ġesu jilqa'. Ġesu huwa suffiċenti biex jissodisfa dawk il-bżonnijiet. Litra l-Ebrejt il-dinna għandna sommu saċerdot kbir li għadda mismewwiet Ġesu bin Alla. Mela sommu ferma l-istqarrija tal-fidi tagħna għax m'għandniex sommu saċerdot li mhux kapaċi jissimpatizza mad-djufijietna. Ġesu kapaċi jissimpatizza. Urina bil-provi, ripetutament, illi jissimpatizza mad-debbolizzi tagħna. Għandna sommu saċerdot illi bħalna kien imġarrab f'kollox, frattant kien mingħajr dnub. Kien imġarrab f'kollox. Ra lin-nies bil-ġuħ u nnifsu kien bil-ġuħ. U kien ilu bil-ġuħ 40 jum f'okkażjoni minnhom. Mhux 3 ijiem, 40 jum. Jaf xiġifieri l-aks u l-povertà u l-faqar u l-inġustizzji u l-ġuħ u l-aks li għaw f'did-dinja jaf xiġifieri. Għax u nnifsu għadda minnhom. Ġesu huwa dak li jissodisfana iva anke fil-bżonnijiet l-aktar bażiċi tal-ħajja. U allura l-Iskrittura qed tgħidilna dur lejh, ersaq lejh, mur għandu għax hu kapaċi u hu irid ukoll illi jurik ħniena. Xi ħaġa oħra illi dal-miraklu ċertament jgħallimna hija dal-miraklu huwa testimonjanza qawwija dwar is-seta divina ta' Ġesu. Ġesu huwa bniedem reali, veru, tad-demm u l-laħam. Imwielet mill-Verġini Marija, illi kellu bżonn jitgħallem, kellu bżonn jiekol, jorqod, jistrieħ u l-bqija. Ġesu huwa wkoll il-ħalliq divin.
Dan huwa l-misteru kbir tal-fidi tagħna. Li Alla sar bniedem. Alla il-ħalliq tagħna sar bniedem, invistana, ġi fostna, żarna biex jurina minu, kif inhu u kif iressaqna lejh. Ħadd mu kapaċi joħloq xi ħaġa li falla. Ġesu qabad iż-żewġ ħutiet u l-5 ħobżiet u immultiplikhom. Ħoloq oħrajn, naċċertakom ma kellux bżonn iż-żewġ ħutiet. Seta' ħoloqhom minn rajħ. Imma Ġesu jrid illi dak li ntu aħna u wkoll jimmultiplikah. Salm 136 jgħidilna Alla jagħti l-ikel lil kull maħluq. Iva, Alla ħalaqna u poġġina f'dinja illi fija l-ikel, fija l-arja, fija kull ma neħtieġu. U għaxolu. U allura bħalma imisna nduru lejn Ġesu għal biex jissodisfa il-bżonnijiet tagħna ejjew naduraw lil Ġesu wkoll. Għaliex huwa il-kreatur inkarnat fostna. Il-ħallieq illi għamilha magħna il-ħlejjaq poveri tiegħu. U ngħid pover minħabba d-dnub tagħna. Dan il-miraklu wkoll jgħallimna illi l-ftit tagħna jista' jiġi trasformat jekk inqeduh f'idejn sidna u jirċievi barka minn għandu. Meta qalulu x'għandkom ikel? Qalulu m'għandniex ħlief 5 ħobżiet u 2 ħutiet. U Ġesu qal ġibhom li hawn. Għaliex bil-ftit Ġesu kapaċi jagħmel l-impossibbli. Imma il-ftit riżorsi li namministraw aħna kapaċi jberikhom Ġesu. Iberikhom lil-kotra jekk aħna nafdawh bihom. Kollha kemm aħna għandna proprjetà, għandna affarijiet, għandna ħwejjeġ, ibda minn saħħitna, l-intelligenza tagħna, id-dar, karozza, ftakar dak mhux tiegħek. Dawk ma tasidek. Illi qed jafdak bihom u jippretendi li dawk poġġihom għas-servizz tas-saltna tagħha. Il-nitalmu ngħidu kull ma għandi rċevejtu minn għandek mulej. Kull ma għandi, jiena amministratur. Dak li għandi mhux tiegħi. B'din il-perspettiva l-outlook tagħna lejn ħajja kapaċi jinbidel radikalment. Meta aħna narfu li bħalma l-armla tat b'dak il-żewġ muniti ċkejkna. Tat lejxin kollu tagħha. F'dat li anfisha f'idejn Alla. Ġesu kapaċi jimmultiplika jekk aħna mhux biss nagħtuh dak li għandna imma nagħtuh lilna nfusna. Naftaħ bina nfusna li tagħmlu ngħidu u niftakru kontinwament li jien min nixtieq nnifsi. Jiena mixtri bi prezz. U x'inhu l-prezz? Id-demm imprezzabbli li xxeret fuq il-Kalvarju. Ġesu xtrani għalih. Għalhekk Iżajja kien kapaċi jgħidlu hawn jien ibgħat lili. La darba l-mulej għamilna tiegħu allura jiena ninsab għas-servizz tiegħu. Hawn jien ibgħat lili. Ġesu huwa ċertament suffiċenti biex jagħmel lilna d-dixxipli tiegħu kapaċi ħalli inservu lil bnedmin fi ħtiġijiethom. Sempli jekk aħna niftu għajnejna u ħarsu madwarna naraw nies li qegħdin jibku fis-silenzju, nies fil-bżonn, nies li huma emozzjonat inkisrin, nies li fiżikament għandhom bżonn l-għajnuna tagħna, nies illi spiritwalment huma falluti. Jinsabu taħt il-kundanna, ħatja qudiem Alla. X'ħanamlu? X'ħanamlu? Ġesu huwa suffiċenti fija nnifsi mhix kapaċi, ma Ġesu huwa suffiċenti biex jagħmel lili d-dixxipli tiegħu biex inkun kapaċi
inservi l-ħaddieħor. Pawlu għarafa din il-lezzjoni meta qal illi mhux illi aħna kompetenti fina nfusna li nistmaw lil xi ħaġa bħala ġejja minn nfusna, imma l-kompetenza tagħna ġejja minn Alla. Għaddej ta' Kristu Alla jagħmlu kapaċi biex jagħti. Minn nfusna aħna nieħdu pjaċir min iservina. Min irewħilna, min jifrixilna t-tapit l-aħmar qudiemna. Għaddej kompetenti huwa wieħed illi Alla jagħmlu kompetenti. Pawlu jgħid aħna li Alla milna kompetenti bħala għaddejja ta' paċ ġdid. U dak li qed jafdalna Ġesu. Ġesu dakinhar fadal id-disċipli tiegħu bil-ħobs. U n-nies irċevew il-ħobs u kiluh u l-għada x'ġara. Raġa' badhom il-ġuħ. Hawnhekk Ġesu qiegħed jgħidilna li jekk aħna nagħtuh ir-riżorsi tagħna u lilna nfusna kapaċi jagħmel bina dak li l-apostli qalilhom ħwejjeġ akbar minn dawn tagħmlu intom. Mirakli akbar milli għamilt jien tagħmlu intom. Għax jien se jagħti il-missier. Ġesu jinvolvina fis-salvazzjoni tal-irwieħ. Bażikament. Kemm hija sinifikanti meta aħna iva jekk hemm bżonn fiżiku ħanejnu, ħanatu l-ikel. Irridu nipprovdu. Imma kemm huwa aktar importanti illi narfu li Ġesu irrid jaqbad lilna li maħna xejn li fġarar tal-fuħħar dajfin fina nfusna u jimlina bil-qawwa tiegħu. U allura hawnhekk irridu nitpaxxew bl-erf tiegħu. Semmejna l-qawwa ta' Kristu bħala il-ħalliq omnipotenti, imissa wkoll nitpaxxew bl-erf tiegħu li jaqbad lilna dajfin fina nfusna u jagħmel bina l-impossibbli. Meta naraw l-istorja tal-Knisja tul 20 seklu naraw kif Kristu bena l-Knisja tiegħu permezz ta' għaddejja debboli. Semmihom predikaturi, evangelisti, missjonarji, ħaddiema Kristjani huma min huma il-kol kemm aħna debboli. U Ġesu jieħu pjaċir juża d-debbollizza tagħna biex tidher u tkun magnifikata l-qawwa tiegħu. Ġesu se tuża l-anġli biex jilħaq id-dinja. Imma jrid li nies mifdija jarfu lil ħaddieħor bil-fidwa tiegħu. Huwa l-erf tiegħu. L-aħħar punt illi ċertament joħroġ minn dan il-miraklu. Il-fatt illi hawnhekk qegħdin naraw il-Ġesu bħala profeta aqwa u aħjar minn dawk li deru qabel, provditur u mexxej ġdid ta' kwalità ola mill-qatt deru minn żmien Adam sa żmienu. Deru ħafna personaġġi kbar. Eliżew kien wieħed minnhom. Eliżew illi darba għandna l-istorja fit-tieni ktib ta' Slatin kapitlu 4. Ġie raġel għandu minn Baal Salisa u ġab lir-raġel talla, ġifieri l-Eliżew, ħobż tal-bikri, 20 ħobża tax-xejr u żbul tal-qamħ ġdid fil-ħorġa tiegħu. U qal għati lin-nies ħajjeklu. Eliżew qallu għati lin-nies ħajjeklu. U l-għaddej tiegħu qal kif nista' nqiegħed da quddiem mit raġel. Reġa' qal għati lin-nies biex jieklu għax hekk jgħid il-mulej jieklu u jibqa' minnu. U qegħdilhom qudiemhom u kielu u baqalhom skont kelmet il-mulej. Ma kontux tafu b'dan il-miraklu vera? Ma kontux tafu bih. Eliżew jikkmanda lil dan il-qaddej tiegħu illi kellu ftit ħobs imma kellux biżżejjed għall-mija u qallu poġġih qudiemhom biex jieklu u baqa' minnu. Dik hija diwi eku ċkejken ta' x'kellu jagħmel Ġesu aktar tard. Għal darba darbtejn. Imma wieħed forsi jiġi f'moħħu żomm waħda. Naħseb għandna problema hawnhekk.
Ġesu għamel dal-miraklu darbtejn u tema f'dan il-każ naħseb jiena nek ikkalkulaw 5,000 raġel, in-nisa 5,000 oħra u tfal, forsi dak ma morru skola, allura kienu affaxxinati b'dan l-għallim li qed jiġbor u l-attenzjoni tan-nies fuq 20,000, kien hemm forsi 20,000 kalkolu naħseb. U għamel dal-miraklu darbtejn. Imma Mosè tema lin-nies bil-manna għal 40 sena. L-itwal miraklu li qatt seħħ. Meta fejja l-imġiddem istantanjament minn imġiddem sar bniedem safi. F'sekonda. Il-miraklu tal-manna dam 40 sena. Round it up. Kemm damu fid-desert minn ħarġu mill-Eġittu sakemm daħlu fl-art, appena daħlu fl-art imwieda il-manna waqfet. 60 fil-ġimgħa, il-ġimgħa jiġbru l-istess iservihom għas-sibt u jerġa' jinkollu. U ngħidu allura mela Mosè bil-fors huwa ikbar minn Ġesu. X'taħsbu? Ġesu l-ewwel nett jikkoreġi il-fehma żbaljata tal-Lut. Għax il-Lut kienu jiftaħru aħna dix-xibli ta' Mosè. U Ġesu jikkoreġihom u jgħidilhom in-nies qalulu mela x'sinjal mirakolus tagħmel int sabiex naraw u nemnuk? X'emil tagħmel? Mela dan qegħdin jgħidulu wara li temaħħom bil-ħobs. Missirietna kienu l-manna fid-deżert qegħdin jirraġunaw miegħu. Bħalmu miktub tom jieklu ħobs mis-sema. L-assunzjoni kienet li Mosè provda l-missirietna l-ħobs mis-sema għal dak it-tul ta' żmien Ġesu jikkorreġihom. Ġesu qalilhom tassew ngħidilkom mhux Mosè tagħkom il-ħobs mis-sema, imma missieri jagħtikom il-ħobs il-veru mis-sema. Dak kien ħobs illi l-antenati tagħkom kiluh u xorta waħda mietu. Issa missieri jagħtikom il-ħobs il-veru. Qed jagħtikom lili. Min hu ikbar? Mosè jew Ġesu? Well, Bibja tgħidilna Mosè kien servjent fid-dar tal-Alla. Ġesu huwa liben fid-dar tal-Alla. Ġesu tema lin-nies għal darba darbtejn u jkompli jitmagħhom tul il-ġenerazzjonijiet, jkompli jitma' lid-dinja. Jitma' lid-dinja bih innifsu. Fi Ġwanni 6 inkomplu naqraw għax il-ħobs tal-Alla u dak nieżel mis-sema u jagħti il-ħajja lid-dinja. Interessanti hawnhekk, u għalhekk traduzzjoni tal-Bibja tkun preċiża. Tkun preċiża għax titlef ħafna. Il-ħobs tal-Alla u dak nieżel mis-sema. Ġesu kien diġà niżel fostna bnedmin. U qed jgħid li nieżel mis-sema. Il għaliex niżel kiseb il-fidwa tagħna u jkompli mantni u jsostni u jipprovdi lid-dinja minn ġenerazzjoni għall-oħra. Huwa waħdu, huwa kontinwament is-salvatur tad-dinja. Huwa dak nieżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. U għalhekk qalulu Sinjur, għatina dejjem dal-ħobs l-injoranza tan-nies. L-injoranza tan-nies, mhux qed jifhmu xejn. Ġesu qalilhom jienu għall-ħobs tal-ħajja. Jienu għall-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jaqbdu ġuħ qatt u min jemmen fija mu se jaqbdu qatt. U frattan dawk in-nies ħafna minnhom fl-aħħar tal-messaġġ tiegħu dabru rashom ta' daru telu. Ma hekk qed jgħid imma ta' minnu t-tort li hawn in-nies spiritwalment bil-ġuħ fid-dinja. Ta' min? Ġesu jgħidilna, iżda qedtilkom illi rajtuni u frattant ma temnux. Xi traċedja, xi traċedja. Nafu fejn il-ħobs u ma niklux minnu.
rajtuni u frattant ma temnux. Alla kapaċi jifrixilna mejda fid-deżert u hekk għamel. Għax id-dinja spiritualment hija deżert, ma Alla ġab il-ħobs, tana l-ħobs, għamel l-impossibbli, tana li hu nnifsu. Ikel ħaj. Il-kwistjoni kollha hija ersaqt mal-mejda biex tiekol. Alla qed jistiednek ersaqt mal-mejda. Vers 37 jgħidilna kull ma jagħtini l-missier se jiġi għandi u min jiġi għandi żgurament mhux se nkeċċih il-barra. Għax inżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' min batni u din hija r-rieda tal-missier li batni. Illi kull ma tani mhux se nitlef xejn minnu. Anzi, se nqajmu fl-aħħar jum. Kull ma l-missier jagħtih Ġesu se jqajmu fl-aħħar jum. Salvazzjoni kompluta u żgurata. Għax din hija r-rieda ta' missieri. Illi kull min jara l-iben u jemmen fih ikollu l-ħajja eterna. U jien innifsi se nqajmu fl-aħħar jum. Ħafna nies ħasra jara sa xiber imneħirhom ifittxu lil Ġesu il għaliex jitmaħħom, il għaliex jistgħu jakkwistaw xi ħaġa issa stess. U narġa' ngħid il-bżonnijiet fiżiċi tagħna hemmhekk qegħdin. U ħadd iħosshom. Jekk tagħmel ġurnata ma tikolx l-istonku tiegħek jibda jinbaram, vera? Jibda jiddomanda l-ikel. Imma Ġesu qed jgħidilna hemm bżonn ikel aħjar u superjuri minn dak li jinżel fl-istonku. Jien innifsi għandna bżonn lilu l-ikel tar-ruħ, l-ikel tar-ruħ. Qiegħed taħseb għall-futur allura għax in-nies tad-dinja nies mitlufa jaħsbu għal l-immedjat ta' issa li qed inħoss issa. Imma il-bżonn spiritwali qed inħossuh il-bżonn spiritwali. Aktar mill-istonku għandna ruħ. Wistin ta' Ippona darba qal, imisna nieħdu ħsieb ġisimna bħalli kieku se ngħixu għal dejjem. U nieħdu ħsieb ruħna bħalli kieku se mmutu għada. Hemm bżonn nirrepetija? Għandna bżonn nieħdu ħsieb il-ġisimna qisna se ngħixu għal dejjem. Imma għandna bżonn nieħdu ħsieb ir-ruħna bħalli kieku se mmutu għada. Ġifieri, rridu nieħdu azzjoni fil-pront. Azzjoni issa stess. Jekk Ġesu jgħid min jiġi għandi jien żgurament mhux se nkeċċih il-barra, għafu li ma tifhimx kollox, ersaq lejh. Irrikorri għandu u l-ħobs ħaj li appena tikol minnu tgħix għal dejjem. Ta' bilħaq Ġesu. F'Ġesu għandna dak il-qassis il-kbir simpatetiku li jħallas id-dejn tagħna u jkompli jitmana bih innifsu. Ifmwadi, aħna dipendenti fuqu. Huwa sem u l-porzjon ta' kull konvertit, ta' kull min jagħmel fih u s-sem tagħna. Vers 47 Ġesu jgħid tassew ngħidilkom min jemmen għandu il-ħajja eterna. Jien huwa l-ħobs tal-ħajja. Missirietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan huwa l-ħobs li nieżel mis-sema sabiex wieħed jiekol minnu u ma jmutx. Jien huwa l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dal-ħobs se jgħix għal dejjem u ta' il-ħobs huwa laħmi li jien se nagħti għal ħajja tad-dinja. Ġesu qed jitkellem dwar il-fatt li hu għadha pitgħadek kellu jkun imsammar ma' dak is-salib. Jerfa' s-saħħta tagħna biex aħna nirtu l-barka ta' Abraham u ċoħe il-maħfra ta' d-dubiet, li nkunu ġustifikat qudiem Alla, li Alla jodna bħala l-ħbieb tiegħu. Le Ġesu hawnhekk mhux qed jitkellem dwar l-Ewkaristija. L-Ewkaristija kienet tfadal tal-inqas sentejn biex iwaqqafha. Ma kienx qed jitkellem dwar xi ħaġa li n-nies ma kienu jafu li teżisti. Għax kienet għadha ma mhix imwaqfa. Ġesu qed jitkellem dwar u nnifsu is-Salvatur tad-dinja illi kellu jgħajjixna bil-mewt tiegħu. Kellu jgħajjixna bil-mewt tiegħu. Il-ħajja tal-irxoxt issa hija ta' kull min jafda fih. U dak li għandna bżonn. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema mhux bħalma kielu bis-sirijietkom u mietu. Min jiekol dal-ħobs se jgħix għal dejjem. Bħalma inti tiekol mill-ħobs biex issostni is-saħħa fiżika tiegħek.
daqshekk ieħor għandna bżonn il-Ġesu biex isostnina fil-ħajja spiritwali tagħna. Lilu għandna bżonn. Il-Kristjan jiftaħar bi Kristu, ma jkun qatt li niftaħar ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja hija msalba għalina għalija u jien għad-dinja. Hemm leġġenda dwar it-teologu kbir tal-Knisja San Tumas d'Aquino. Ma naqblux miegħu f'kull ma qal, però kien teologu kbir fis-seklu 13. U meta ngħidu leġġenda ġifieri din istorja inventata dwaru. Però fija tagħlima ħelwa u importanti. Dana jingħad illi darba kellmu Kristu u qallu Tumas. Qallu sewwa ktieb dwari, xi premju tixtieq tal-ħidma tiegħek għalija. U Tumas qallu Domine non nisi te. Mulej. Xejn ħliflilek. Tatini xejn ħliflilek. Tumas għaraf illi għandi bżonn lilek mulej, il-ħobs tal-ħajja. Ġesu urina li huwa kompetenti illi jgħajjex ir-ruħna il għaliex għamel xi ħaġa li ħadd fid-dinja malmila. Illi minn 5 ħobżiet jitmu 20,000 ruħ. Qed jgħidilna li huwa kompetenti, huwa kwalifikat, huwa l-ħallieq, huwa dak li neħtieġu. Domine non nisi te. Mulej m'għandi bżonn xejn ħliefek.